Kienet l-għodwa ta' 3 ta' Diċembru meta f'Kordin ġarfet binja li kienet qed tinbena bil-konsegwenza li tilef ħajtu żagħżugħ ta' 20 sena Jean Paul Sofia bil-katavru ta' żagħżugħ jinstab 15-il siegħa wara tfittxija intensiva. Minn dik il-għodwa għaddew xahar u 9 ijiem. Bil-familja ta' Jean Paul Sofia għadhom qed jistennew li ssir ġustizzja bommu tisħaq u tappella l-inkjesta pubblika sabiex dawk ħatja tal-qtil ta' bina jieħdu dak il ħaqhom. Aktar minn xahar wara u ħadd għadu ma ġie arrestat mill-pulizija brabta mal-każ. Il-ħamis filgħodu Net News staqsal il-Ministru Byron Camilleri għaliex wara dan iż-żmien kollu għadu ħadd ma tressaq il-qorti jew sansitra ġie arrestat Camilleri għażel illi ma jwieġibx u farfara fuq il-pulizija. Tifhem li jien ma nistax iwieġbek fuq investigazzjonijiet u jekk tridu tagħmlu dawk it-tip ta' mistoqsijiet tkun tistgħu tagħmluhom lil min għandu l-poter li jinvestiga. Jean Paul Sofia saħqet illi ma kienitx taf għalfejn f'dik l-għodwa bina kien ġim sejjaħ għax-xogħol meta ma kellux ikun hemm. Naf il-waqt li l-qraba għadhom jistaqsu domandi li sissa għadhom mhux imwieġba. Possibbli ħadd ma jaf min kien il-project manager jew min kienu l-bennejja, iżda aktar importanti min huwa responsabbli għal din it-traċedja. Net News kompla jistaqsi u jinsisti mal-Ministru Byron Camilleri fost oħrajn x'qed jiġri biex jiġi żgurat il min huwa responsabbli ma jaħrabx mill-pajjiż. Camilleri ma jagħti ebda indikazzjoni li l-arresti se jsiru mill-aktar fis għajr illi jittama li din tkun konkluża. Taħseb illi għandha tkun iktar spedita, nafu li fis-snin passati kien hemm tiġrif ta' bini u sfortunatament kien hemm mewta wkoll. L-arresti kienu saru l-għada, issa għaddew xahar u 9 ijiem. Il-familja wkoll qed titlob għall-ġustizzja u x'qed isir biex jiġi garantit illi jekk hemm xi persuni involuti dawn ma jħarbux mill-pajjiż fil-verità għax għadhom barra hemm xi persuni. Tifhem li jien bħala Ministru ma nistax nitkellem fuq inkjesta maġisterjali illi għaddejja hemm l-inkjesta maġisterjali nispera li din tkun konkluża għaliex naħseb hija xewqa ta' kulħadd illi tkun konkluża u jekk ikun hemm xi ħadd li naqas ovvjament kulħadd jieħu dak illi ħaqqu. Ta' min wieħed jiftakar illi fil-każ ta' traċedja tal-mewt ta' Miriam Paċ lura fit-2 ta' Marzu tas-sena 2020 meta residenza tagħha krollat u nqatlet fit-tiġrif kawża ta' xogħol ta' kostruzzjoni li kienet isir biswit dara, is-suspettati li eventwalment instabu ħatja kienu ġew arrestati l-għada fit-3 ta' Marzu. Dan meta l-inkjesta kienet għada għaddejja.